futbol, volleyball, baħar, sfin, zumba u anki sports. Dawn huma biss ftit mid diversi attivitajiet sportivi li se jagħmlu l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Ġimgħa Ewropea tal-Isports, ikkummissjonata mill-Unjoni Ewropea, bilan li jkompli jitkabbar l-għarfien dwar l-importanza tal-attività fiżika. L-avveniment annwali li żgur jitniżżel fil-kalendarju ta' kull min għandu għal-qalbu l-isport se jsir aktar tard dan ix-xahar. Bl-aktar data importanti tkun is-sibt 27 ta' Settembru fejn se jiġu organizzati diversi attivitajiet f'Halkerkop. Minn barra hekk se jsiru diversi attivitajiet oħrajn bis-sem ta' qdi sportivi, kunsilli lokali, skejjel u l-pubbliku in ġenerali. Din is-sena, b'differenza, diversi ambaxxaturi sportivi se jkunu qed jagħtu is-sem tagħhom biex jgħinu lin-nies jipparteċipaw f'din il-ġimgħa. L-iskop tal-ambaxxaturi sportivi u li l-pubbliku jieħu sehem f'din l-inizjattiva biex is-soċjetà Maltija issir aktar attiva. L-ambaxxaturi għal dan l-avveniment sportiv se jkunu il-ġudoka Katrina Esposito, it-tiratur Gianluca Ketkuti, l-atleta tal-frame football Maja Ruzicic u l-awwiema Sasha Gatt. Il-Koordinatriċi Nazzjonali tal-Ġimgħa Ewropea għall-Isport, Rosemary Merċieqa, qalet il-messaġġ ewlieni li jwassal dan l-avveniment u li bl-isport u l-eżerċizzju fiżiku tgħix aktar b'saħħtek b'din is-sena li wkoll għandha tema partikolari. Iż-żewġ temi prinċipali għal dawn is-sentejn 2024 u 2025 kienna direzzjoni mill-Kummissjoni Ewropea biex ikunu l-Olimpjadi, minħabba li kien hemm l-Olimpjadi, u l-ambjent, il-ħarsien tal-ambjent. Il-Ministru responsabbli mill-qasam sportiv, Clifton Grima, li kien preżenti għat-tnedija, enfasizza l-importanza li l-attività fiżika regolari tkun parti kruċjali mill-ħajja ta' kuljum ta' kull wieħed u waħda minnha. Din il-ġimgħa tiġbor flimkien il-familji tagħna, t-tfal tagħna, anke diversi entitajiet fosthom anke l-kunsilli lokali sabiex nassiguraw li l-isport ikun fuq quddiem tal-aġenda u dawk li jipprattikaw jibberifikaw propju mill-benefiċċji varji illi iġibjaw l-isport. Grazzi kbira lil ħaddiema kollha ta' sport Malta imma anke lil mijiet ta' volontiera illi jaħdmu qatih sabiex dan l-avveniment ikun wieħed suċċess. Il-Ministru Grima wkoll żar attivitajiet sportivi li kienu għaddejjin fil-kumpless sportiv ta' Kordin bħala parti mill-kampanja ta' kull sena Summer on the Move. Matul is-sajf madwar 4,000 persuna attendew dan il-programm immexxi minn coaches kwalifikati f'diversi disċiplini sportivi, bilan li resaq kemm jista' jkun tfal, żgħażagħ u adulti lejn xi forma ta' attività sportiva f'perjodu meta t-tendenza hi li kulħadd ikollu aktar ħin ħieles fuq idejh.